Il-Partit Nazjonalista ħareċ li se jorganizza konferenza nazjonali bl-iskop li jiddiskuti t-tibdil fil-klima minnajr ma propona piantazzjoni. Għaldan il-Ministru Aron Farrugia ma News, meta kienet jiddiskuti rapport dwar t-tibdil fil-klima minn nazjonijiet maqquda li ħareċ ftit tal-jemilu. Rapport skjed deskritt bħala bozza ħamra għall-umanita kolla. Mwa il-Ministru Waron Farrugia għal li kikul Partit Nazjonalista verament kien jimportaħ minn din l-isfida ilu li beda jiddiskutija. L-oppozizjoni għal-darbohra f-settur riħuħar n-abdet f, f wahda. Ġifir e -e id-nejdu l-oppozizjoni mandiċ id-dajat da s-settur fil-fat umma s għalu illi jistu jibdo jesploraw il-pozizjoni tal-kap -tal tal-pozizjoni tal kif kol tal-PN għazmin il-liġi. il ministru Farruġa r-rimarkaw kol kif partit Nazjonalista fuq materja tant-importanti mux bis mux preparat imma u għatart. Dan ekki fil-gvern din diġawet wettaqa reċentament wara li kella titmexa minnħabba l-pandemija. Fil-fat il-gvern kien ħabbar din il-konferenza l-ura fil-2019. Dan apparti li l-Partit Nazjonalista istu għatartu kolla l-fat li ninsabu bis il-bot mis-summit tal-COP26 li sejsir fil-Glasgow. Immaginaw li kieku konna l-oppozizjoni t tinnegozja il-negozja fissem Malta l-COP26 f-novembru ġej fuq level globali, l-level internazjonali. Temjiet li fortunatament Malta għanda gvern preparat bi pjantazzjoni. Fortunatament għanda gvern serju li għandu pjan jaff kif għajmur il-negozja u għammorru biex n-tolbu pjan li huwa ġust imma li s wetta fil